Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex il-Prim Ministru Robert Abela inawgura investimenti li sar f'City Scanner innovattiv li ntqalu għat 12 wieħed tax-xorta fl-Ewropa. Dan it-tagħmir juża l-intelligenza artifiċjali u jżid il-preċiżjoni fid-dijanjosi. Ġi spjegat li s-City Scanner il-ġdid fl-Isptar ta' Għawdex jingħaqad ma' apparat mediku ieħor li għadu kemm jinxtara fil-qasam tar-radjografija fosthom MRI u ultrasound ġdid. Intqal li fix-xhur li ġejjin se jiġu introdotti servizzi oħra fil-qasam tar-radjografija biex tissaħħaħ il-kura tas-saħħa f'Għawdex. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Ġo Etienne Abela, spjega li biż-żieda ta' City Scanner ġdid l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex issandu kullana ta' tagħmir modern li joffri servizz ta' eċċellenza. U fil-konfini ta' Xewkija l-Prim Ministru żar il-proġett ta' sistema ta' Park and Ride ta' Xħajma minn fejn qed jingħata servizz lil-lawċin li jaqsmu l-fliegu u jħallu l-vettura tagħhom f'dan il-post qabel jitwasslu lejn il-port tal-Imġar. Il-post ġie riġenerat għal dan l-użu wara li l-art kienet tintuża għar-riem illegali tal-iskart. Illum din il-medda art ta' 24,000 metru kwadru hija faċilità ta' trasport sostenibbli, banijiet ambjentali u tajn fl-immaniġġjar aħjar ta' traffiku. Il-post joffri spazju ta' parkeġġ organizzat għal 300 vettura u fihem ukoll charging points għal vetturi elettriċi. Il-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri spjega li dan is-servizz huwa moqdi b'6 karozzi tal-linja elettriċi li jwasslu lin-nies b'sistema ta' Park and Ride minn hawnhekk għal port tal-Imġar u lura.